Is-sibt il-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista approva abbozz ta' statut ġdid li issa ser jgħaddi għall approvazzjoni tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit li se jitlaqqa fil-25 ta' Ġunju li ġej. F'artiklu fil-ġurnal In-Nazzjon l-eks Ministru Luis Gallia, il-persuna li ħaħsib din ir-riforma, spjega fit-dettal x'inhuma t-tibdiliet li ġew approvati mill-Eżekuttiv. Fosthom li l-membri parlamentari issa ġew assenjati l-inkarigi tagħhom mill-kap tal-partit f'sistema ta' clusters, struttura ġdida li mistennija tkompli tiżviluppa fil-ġimgħat li ġejjin. It-tieni bidla hija li l-Kumitat Eżekuttiv waqqaf il-Kummissjoni kandidati li ngħatat funzjoni ġdida bl-abbozz tal-Istatut li qed jiġi approvat, dan għaliex il-kandidati huma l-frontliners fl-elezzjoni li ġejja. Proposta oħra approvata titratta t-tiġdid tal-Kumitati Nazzjonali f'kull belt u raħal f'Malta u Għawdex. Din hija stedina t-tesserati żgħażagħ nisa u rġiel biex jagħmlu kuraġġ u jifhmu li l-partit u l-pajjiż qiegħed isejħilhom. Wara li jiġġeddu l-kumitati se jkunu eletti rappreżentanti ta' kull distrett għal kumitat eżekuttiv se titwaqqaf ukoll struttura ġdida, 5 kumitati reġjonali, 4 f'Malta u wieħed f'Għawdex. Imbagħad wara dan se jiġġeddu l-ferat u jitwaqqaf forum ġdid li għandu l-mandat jikkoordina il-ħidma tagħhom. Luis Gallia qal li t-tibdil se jagħti wkoll aktar saħħa lil kariga ta' President tal-Kunsill Ġenerali li se jkollu responsabbiltà li jkun il-gwardjan tal-governanza tajba fl-istrutturi kollha tal-partit. Inħolqu wkoll il-karigi ta' żewġ presidenti ġodda, wieħed tar-riċerka u l-ieħor għad-dialogu soċjali u outreach. Il-partit se jkollu 3 kummissjonijiet importanti dik tal-Kummissjoni Kandidati, tal-Kummissjoni Etika, Dixxiplina u Midja Soċjali u l-aħħar waħda Kummissjoni Elettorali, Records u Data. Luis Gallia insista li din hija opportunità biex il-Partit Nazzjonalista jibta paġina ġdida fi-storja rikka ta' 140 sena, ideal li hu mibni fuq il-ġid komuni.